Il-qofol ta' dialogu pubbliku mtella mill-kampanja Iva bħala Maltinu Ewropej kien li n-nies għandhom għażla fuq naħa l-bilanċu rispett lejn min jipprattika d-delizzju tiegħu skont il-liġi u fuq naħa oħra tnaqqir ta' dritt li għandu pajjiżna sabiex japplika deroga bħal stati membri oħra tal-Unjoni Ewropea. Id-dialogu sar f'Birkirkara u l-kelliema tal-kampanja l-avukat Kathleen Grima saħqet li dritt ta' Malta li tiftaħ staġun fir-rebbija ġie rikonoxxut mill-poplu fir-referendum għad-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea fl-2003 u bis-sentenza tal-Qorti Ewropea tal-2009. Il-kelliema kritikat lill-attivisti tal-kampanja li skonti qed ibeżżaw li l-kaċċa fir-rebbija qed issarraf taxxi ġodda l-poplu Malti. Grima spjegat kif kemm l-applikazzjoni ta' deroga u kif ukoll l-infurzar huma koperti mill-liċenzji u miżati oħra li ħallsu l-kaċċaturi kull sena. Anka jekk il-kaċċa fir-rebbija tieqaf, l-ispejjeż tal-infurzar se jkunu għadhom hemm. Aktar tard il-kellim tal-kampanja Shout Spring Hunting Out Mark Sultana tkellem waqt attività fil-Belt Valletta. Qal li llum hemm sfida kbira ħafna quddiem pajjiżna jekk jimxix il-qudiem jew jibqa' wieqaf. Sostna li jekk jintilef ir-referendum jintbagħat messaġġ ċar li l-kaċċaturi jistgħu jibqgħu jagħmlu li jridu. Irrimarka li ħadd m'għandu jiddejjaq jekk jintrebaħ ir-referendum bil-le. Fisser li jekk jiġri hekk tkun inkisbet rebħa oħra biex Malta tkun aqwa minn ħaddieħor u bħal ħaddieħor. Qal li 20 sena ilu kienet ittieħdet deċiżjoni biex tingħalaq il-kaċċa fir-rebbija u f'dak il-perjodu Malta faret basafar inkluż dawk li qatt ma kien maħsub li jbejtu hawn. Qal għalhekk li din hija kampanja bejn l-egoiżmu u l-pożittiv. Sultana appella wkoll biex dawk li ma ġabrux il-vot jiġbruh. Żied li Shout se jkunu qed jgħinu lil dawk kollha li għandhom bżonn għajnuna sabiex jivvutaw.